come into your presence to sing a song to you, a song of praise and honor for all the things you helped us through. You gave a life worth living, a life in love with you, and now I just love giving all my praises back to you. You're my Nselmilkom eżis u nilqakom għana l-programm ieħor Ejwandi. Ejwandi titkellem waħda hija stedina mingħand il-Mulej Ġessu biex ikellimna llum fl-2015 u bħas-soltu għand il-Father Hayden miegħi. Nsellimlek Father Hayden. Nsellimlek Tom, nsellem il-eżis telespettaturi kollha tagħna. Father, se naqraw Vanġelu minn San Mark illum kapitlu 9 versi minn 30 sa 37. Mela. Mark 9 minn 30 sa 37. F'dak iż-żmien Ġessu u d-dixxipli tiegħu telqu minn hemm u għaddew minn nofs il-Galilea. U marrit il-ħadd jkun jaf għax beda jgħallem lid-dixxipli tiegħu u jgħidilhom. Bin il-bniedem se jingħata f'idejn il-bledmin u joqtluh. U meta jkun maqtul wara 3 ijiem iqum il-mewt. Iżda huma ma femmuhx dan il-kliem u beżgħu jistaqsuh. Waslu Kafarnawm u meta kienu id-dar staqsihom x'kontu qegħdin titħattu bejnietkom fit-triq. Iżda huma baqgħu sikta għax fit-triq kienu qegħdin jitħattu bejniethom fuq min kien l-akbar. Imbagħad għad bil-qiegħda sejjaħ it-tnax u qalilhom. Jekk xi ħadd irid ikun l-ewwel wieħed għandu joqgħod wara kulħadd u jkun il-qaddej ta' kulħadd. U ressaq leh tfajjel ċkejken qiegħdu f'nofshom, ħadnu bejn dirajh u qalilhom. Kull min jilqa' wieħed minn dawn iċ-ċkejknin minħabba f'ismi ikun jilqa' lili. U min jilqa' lili ikun jilqa' mhux lili imma lil dak li batni. L-Evanġelu Father tal-lum smajna illi Ġessu jgħallem lid-dixxipli tiegħu. Ġessu jgħallem kemm huwa rilevanti llum. Mela Tom, inti tistaqsi dwar Ġessu li jgħallem kemm hu rilevanti llum. U naħseb ġustament għaliex fil-Vanġelu aħna nsibu il-Ġessu biex ngħidu hekk li għandu jieħu diversi roles fil-Vanġelu. Per eżempju għandna rol importantissimu ta' dak li hu Ġesù bħala is-Salvatur, dak li isalvana. Isalvana mill-infern, isalvana mix-xitan, isalvana mid-dnub tagħna. Imbagħad għandna lil Ġesù illi ifejjaqna. Dimensjoni oħra tal-missjoni ta' Kristu hija li ifejjaq. Li biex ngħidu hekk kollha joħorġu mill-fatt li Ġesù huwa Salvatur dawn ta' ġifieri s-salvazzjoni nistgħu naraw anke f'termini f'kuntest li Ġesù jfejjaqna. Ġesù jfejjaqna mid-dnub, Ġesù jfejjaqna mill-mart fiżiku, Ġesù jfejjaqna mill-weġat tal-ħajja tagħna, Ġesù jfejjaqna mill-passat, Ġesù jfejjaq il-bniedem u jfejqu b'mod sieħ. Għandna lil Ġesù li jeħles fil-Vanġelu wkoll. Ġesù li jeħles, ġifieri Ġesù li jeħles persuni li jkunu maħkuma mix-xitan. Maħkuma mix-xitan jew b'dik li ngħidula possessjoni li x-xitan jaħkem il-fakultajiet tal-bniedem jew dik li hija l-oppressjoni, x-xitan li attakka l-bniedem fuq barra u Ġesù jeħlisna minnu. Għandna Ġesù li salva, Ġesù li ifejjaq, għandna l-Ġesù li jeħles, għandna il-Ġesù illi jammet fl-Ispiritu Santu. Hija funzjoni oħra ta' Ġesù. Ġesù huwa dak li ġi biex jammidna fl-Ispiritu Santu, jagħtina l-mamudija fl-Ispirtu.
Imbagħad għandna il-Ġesu illi jallem biex ngħidlek dawn huma il-5 aspetti tal-missjoni sħiħa ta' Ġesu: isalva, ifejjaq, jeħles, jammet fl-Ispirtu u jallem. Illum il-Vanġelu propju jibda b'Ġesu illi qiegħed jallem. Issa dawn il-5 dimensjonijiet li nerġa' ngħid huma kollha branches tal-fatt li Ġesu Salvatur. Għaliex Ġesu li ifejjaq isalvana billi jfejjaqna. Li jeħlisna mix-xitan isalvana billi jeħlisna mix-xitan. Is-salvazzjoni importanti nifhmu li mhijiex biss l-aspett negattiv li Ġesu jeħlisna mid-dnub mill-infernu mix-xitan, imma li jagħtina l-ħajja ta' Trinità. U dik hija l-mawmudija fl-ispirtu, mela s-salvazzjoni għandha dimensjoni pożittiva. U s-salvazzjoni wkoll li jeħlisna mill-gideb, Ġesu isalvana mill-gideb u jpoġġina fil-verità. U għalhekk jallimna. Ara biex ngħidu hekk dawn huma kollha ħerġin mill-fatt li Kristu huwa is-Salvatur, l-uniku Salvatur tagħna il-bnedmin. Illum fil-bidu qed nifokaw ftit allura daqsxejn fuq id-dimensjoni li Ġesu jallem. Issa hija relevanti għallum il-ġurnata li Ġesu jallem. Importanti li du naraw it-talim ta' Ġesu l-ewwel ħaġa bħala parti mis-salvazzjoni li Ġesu ċabinna. Għaliex xi kultant ċerti persuni sempliċement jaħsbu li laqwa li ma mmurx l-infern, imma li jrid jeħlisni mid-dnub, imma Ġesu ġie biex ipoġġik fil-verità. Jiġifieri aħna il-moħħ tagħna intelligenti kemm intelligenti, il-moħħ tagħna huwa dajjef dik li ngħidulu dnub oriġinali, il-moħħ tagħna ma jarax il-verità b'mod sieħa. Il-bniedem idum kemm idum ifittex għall-verità u tajjeb lil bniedem anke bil-qawwa ta' moħħu u bil-qawwa tal-intelligenza tiegħu, bil-qawwa ta' raġuni ifittex huwa wkoll il-verità. Għaliex Alla tagħna l-moħħ li fih innifsu ir-raġunamenti kapaċi naslu għal ċerta veritajiet, imma minħabba l-waqa ta' dnub il-bniedem ma jistax jasal għal verità sieħa. Allura ir-raġuni tajba kemm hija tajba u għalhekk il-filosofija pereżempju hija importanti. Anke aħna fl-istudji tagħna s-saċerdoti u mhux biss kull min studja teoloġija jistudja xi ftit anke l-filosofija. U raġuni hija għal din għaliex il-bniedem bir-raġunamenti ta' moħħu jista' jasal xi verità fl-aħħar mill-aħħar il-ħsieb, il-filosofija, raġunamenti tal-bniedem huma kollha riċerka lejn il-verità jekk noqogħdu nasruhom fil-qiegħnet. Imma għaliex il-bniedem huwa mċappas bid-dnub, moħħu ma jistax jara il-verità sieħa, ma jistax jara sew. U għalhekk illi għandna bżonn il-Ġesu li għallimna biex isalva l-moħħ tagħna biex ngħidlek, Ġesu isalva il-moħħ tagħna, isalva l-intellett tagħna billi jurina il-verità, idawwal il-moħħ tagħna bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Aħna fil-Veni Creator it-talba uffiċjali l-Ispirtu Santu ngħidulu accende lumen sensibus, ninsew għal-kelma Latina, imma ġifieri għati dawl lis-sens tagħna, lill-intellett tagħna. Issa illum għandna bżonn il-Ġesu jgħallimna u relevanti altru. F'kull żmien il-bniedem għandu bżonn il-Ġesu li jgħallmu, għax f'kull żmien il-bniedem huwa midneb u f'kull żmien il-bniedem ma jarax il-verità kif tassewwija. Issa, fuq li Ġesu jgħallem illum il-ġurnata naħseb għandna ftit sfida iktar biex naċċettaw il-Ġesu fuq dan il-livell. Xi kultant forsi iktar faċli naċċettaw il-Ġesu li jfejjaq. Tajjeb li jfejjaqna mill-weġġat tagħna, mill-mard, mid-dnub, mill-mard fiżiku tagħna. Imma aktar diffiċli xi drabi li naċċettaw il-Ġesu li ġie jurina wkoll il-verità. Ġesu wkoll li ġie għallimna. Issa, eżisti, x'indrizza lilkom meta aħna qegħdin ngħidu Ġesu illi lilna ġie għallimna, Ġesu ġie jurina l-verità. L-ewwel ħaġa, x'verità, x'talim Ġesu ġie jagħtina. Fl-istorja tal-Knisja sistijaj xi drabi saru ċerti żbalji. Pereżempju meta il-Bibja ħadnija li hija Alla qed jgħallimna fil-Bibja il-veritajiet xjentifiċi. Kellna l-każ klassiku ta' Galileo Galilei illi għaliex ma żamx biex ngħidu hekk il-kozmoloġija biblika eżattament ġifieri x'għandna dwar kif inhi d-dinja fil-Bibja,
allura spiċċa fl-inkwiet. Sakemm il-Knisja għarfet illi il-kelma talla mhix ktieb ta' xjenza, il-verità illi aħna qegħdin infittxu fil-kelma talla mhijiex ix-xjenza, il-verità xjentifika għandha xjenzati illi fil-proċessi ta' xjenza li anke li jitbidlu u jgħaddu minn paradigmi differenti minn żmien għal ieħor jiskopru l-veritajiet xjentifiċi fil-ħolqien. Huma żewġ kompetenzi differenti li mhumiex kontra xulxin. Għaliex fil-ħajja aħna għandna żewġ mistoqsijiet differenti. Fil-ħajja aħna nistaqsu kif u fil-ħajja nistaqsu għaliex. Ix-xjenza tgħidilna kif l-affarijiet jiġraw, kif id-dinja tiffunzjona, kif il-fatt li x-xemx hija fiċ-ċentru mhux id-dinja li fiċ-ċentru. Però l-kelma talla ma tgħidilniex il-kif, tgħidilna il-għaliex primarjament. Mhux tant kif l-affarijiet inhuma, imma għaliex huma kif inhuma. Mhumiex bla doċċ, hemm lid ta' Alla warahom, Alla li jħobb il-bniedem, Alla li ħalaq il-ħolqien, Alla li jassisti l-ħolqien. Dan fuq livell wieħed ta' talim li qed nitkellem, ġifieri fuq livell xjentifiku. Importanti li aħna jkollna din id-distinzjonijiet u dan it-talim ċara li faċilment illi anke fi żminijietna niġu f'ċirkustanzi fejn impoġġu fejn il-fidi u x-xjenza kontra xulxin. Meta l-fidi u x-xjenza huma żewġ ġwienaħ tal-istess asfur, tal-istess sajkla li għandu bżonnhom it-tnejn biex idur jikkontempla il-verità. Issa fuq dawn għandna żewġ estremi kemm fl-insara u kemm fid-dinja biex ngħidlek. Fid-dinja għandna l-estrem min xjenza biss u l-fidi ma tiswal xejn. Tajjeb il-fidi għatanna n-nit, tu tkun iblaħ għaliex jiena bniedem ta' xjenza, għaliex jiena bniedem l-istudjajt, allura l-fidi hija żejda, nirridikola, ma tagħmel l-ebda sens, l-importanti l-moħħ u raġuni. Naħseb dak huwa estrem eżisti li mhuwiex fostu. Min-naħa l-oħra għandna estrem li xi drabi nsibuh anke f'xinsara eżisti li jgħidulek kelma talla biss, fidi biss, tgħid ix-xjenza mhux rilevanti jekk mhux fil-Bibja li tgħid ix-xjenza huwa żbaljat. Dak huwa ħażin eżisti għaliex hija miżinterpretazzjoni anke ta' kif ninterpretaw u nifhmu l-istess kelma talla. Ġifieri din xtaqt eżisti li jekk niċċara ftit dil-ħaġa waqt li qed nitkellmu fuq Ġesu li jgħallem għaliex illum il-ġurnata aħna grazzi Alla għandna diversi avvanzi xjentifiċi u rridu dialogu b'saħħtu, dialogu ma jbeżax, dialogu li jiċċelinġa kemm lill-fidi u kemm lix-xjenza sabiex it-tnejn li huma jkomplu jikbru hand in hand għal dik li hija l-verità sħiħa eżisti. Ma importanti li aħna jkollna viżjoni ħafna ċara. Imbagħad hemm veritajiet oħrajn però l-mulej, mela qed ngħid il-mulej ma jkellimniex fil-Bibja fuq il-veritajiet xjentifiċi fihom infushom imma mhux kif imma il-għaliex jew dak li hawn. Però mbagħad il-mulej ġiurina l-ikbar verità li Ġesu ġiurina hija l-verità dwar Alla u l-verità dwar il-bniedem. Ġesu ġie għallimna min hu Alla veru u Ġesu ġie għallimna min hu l-bniedem. Għaliex? Għaliex il-bniedem eżisti għaliex aħna hemm il-ħażen fija tal-ewwel wieħed. Għaliex aħna nismi dimba, aħna ma nistgħux nifhmu eżattament min hu Alla u min hu l-bniedem eżattament fil-pjan oriġinali ta' Alla, mhux il-bniedem kif irid ikunu, jiena u int kif naħsbu għal irridu nkunu, ma kif Alla fil-verità jixtieqna. Issa eżisti Ġesu jista' jurina xi ħaġa iktar profonda, sabiħa, għażiża minn hekk. Kieku aħna jkollna ftit ta' umiltà xi drabi bibtiegħi, ftit ta' umiltà li nikkonsidraw verament minu dan Alla kif urjunna f'Ġesu u minu il-bniedem kif urjunna Ġesu. Allura kieku aħna nsibu l-ħelsien. Ġesu qalilna l-verità teħliskom. Hija din il-verità li huwa Ġesu nnifsu illi ġiurina minu Alla u ġiurina minu l-bniedem. U Ġesu jekk nasru ftit it-talim tiegħu fuq deddi suġġett, x'ġie għallimna? Ġiurina li Alla huwa Trinità, Missier, Iben u Spiritu Santu, Alla huwa komunità ta' mħabba, 3 persuni Alla wieħed. Ġiurina li l-bniedem huwa midneb, il-bniedem inqata minn ma' Alla, inqata mill-glorja ta' Alla għaliex għamel id-dnub.
Pejorina li din id-distanza bejn Alla u l-bniedem. Alla innifsu, mhux il-bniedem. Alla nnifsu irid iħabbeb id-dinja il-bnedmin kollha miegħu. Ġesu ġurina dil-imħabba infinita, dil-ħnina tremenda, dil-kompassjoni li jenfalla lik u għalija. Li xini d-distanza u xinu l-gap li jen bejnek u bejn Alla. Ġesu daħal f'dan il-gap da bejnietna fuq is-salib sabiex lilna jaqadna fl-imkien miegħu. Ġesu fuq is-salib eżisti ġijanna l-umanità kif inhi midimba, dak huwa s-salib. Is-salib huwa Alla li għandna l-bniedem fil-ħażen u d-dnub tiegħu u allura Alla jiċċappas bl-istess dnub u l-ħażen tagħna li juri li nnifsu f'Ġesu msalla, għax id-dnub huwa violenza, l-dnub huwa qtil, id-dnub huwa erda. Għalhekk Ġesu jgħaddim dik il-passjoni eżisti. Għaliex jannaq lill-bniedem midneb u meta jannaq il-bniedem midneb bħal vacuum cleaner jixrob fuqu id-dnub tiegħu u Ġesu jieħu l-ħmieġ kollu tiegħi u tiegħek sabiex lilna jinaddafna mill-ġdid, jagħtina d-dawl f'moħħna, l-imħabba f'qalbna, il-libertà fl-ispirtu tagħna, ikesserna, jeħlisna mid-droga, jeħlisna mill-impurità sessuali, jeħlisna mill-adulterju, jeħlisna mid-da, jeħlisna mill-alkohol, jeħlisna mill-gambling, jeħlisna mit-tkissir u mit-taffiċ ta' ħajjitna. Ġesu ġie għallimna dan fuq il-bniedem. Ma Ġesu wkoll ġie għallimna mbagħad affarijiet ġiorina wkoll affarijiet li huma biex ngħidu hekk ta' moralità, ta' x'inhu tajjeb u ta' x'inhu ħażin. Issa jekk inkunu ftit onesti eżistijej, jiena hawnhekk nitkellem magħkom mhux isni hawnhekk ma nafx biex noqgħod nallimkom ta' min jafni mbagħad l-approach tiegħi verament nitkellem magħkom il-qalb, ovvjament huma waslilkom il-verità li nemmen fiha u dak li tagħna Ġesu. Imma hija iktar heart to heart talk dawn il-momenti li jkollna bejnietna fl-imkien ta' it-television huwa mezz kif jiena nista' nkun ftit iktar fil-qalb tagħkom, nixtieqkom tkunu iktar fil-qalb tiegħi u narakom aktar jiena, malek li żnigkom biex jiġu għallaqat, għax jiena ma narakom fuq it-television intom tarawni, imma tiġu għallaqat narakom. U jiena interessani li nista' nara wiċċkom, nisma' leħinkom, nisma' l-istorja tagħkom, nara intom xiex intom għaddejjin fil-ħajja u forsi bi grazzja tagħha nista' nkun ftit ta' dawl fil-mixja tagħkom qalb ħafna nies oħrajn li jgħinukom fil-ħajja. Ma somma dan kien sajt comment ma hekk aħna nitkellmu ftit minn qalbna ma' xulxin maħbubin tiegħi. Kont qed ngħidilkom jekk inkunu ftit fil-verità, naħseb Ġesu li għallimna llum x'inhu tajb u l-ħażin, naħseb għandna ftit problema bih, ejja nkunu onesti. Naħseb dak li Ġesu jurina llum li huwa ħażin, naħseb aħna ma jinżlilniex. Naħsbu li Ġesu qed jindaħlilna, li Ġesu qed ineħħilna l-libertà, illi Ġesu qed joqgħod jimponi fuqna, li l-Knisja antikwata, li l-Knisja ma tix taġġorna ma' żminijiet. Dawn mhux vera argumenti li aħna nisimgħu minn mod jew minn ieħor u xi drabi fi ġlied, xi drabi b'rabja, xi drabi b'ribellioni, xi drabi isna rridu ninħelsu mill-Knisja, ninħelsu minn Ġesu. Però, ok, dan għaddu minnu. Ejju nirraġunaw ftit. Għax xi drabi taf xiġri eżisti, meta nintaqgħu ma' nies illi joħduha kontra Ġesu, kontra t-tagħlim tal-Knisja. Fl-esperjenza f'qira tiegħi, mingħajr ma nippretendi li għandi raġun ta' intom forsi tafu iktar minni. Però fl-esperjenza f'qira tiegħi, jiena naħseb li ċerta nies ikollhom din ir-rabja għaliex ikunu moġġajn. Mhux għax fil-verità ma jaqblux ma' t-tagħlim ta' Ġesu. Mhux għax fil-verità manka jekk jaħsbu ftit ma jirrealizzawx illi t-tagħlim ta' Ġesu huwa vera. Ħanati wieħed mit-tagħlim li llum insibu ħafna jibes. Fuq l-adulterju pereżempju, fuq iż-żwieġ, fuq id-divorzju. Ġifieri naħseb fil-qiegħnet ta' qalbu mhux kulħadd jemmen illi jisma' iż-żwieġ għandu jkun għal dejjem. Xi ħadd jiżżewweġ biex jissapara. Xi ħadd jiżżewweġ biex jiddivorzja, fil-każ ma jiżżewweġ xejn mill-ewwel. Imma il-fatti tal-ħajja jġibu ċerta nies ċirkustanzi illi minħabba is-suġġett tagħna mhux dana, ġifieri mhux ħan nidħol fih, imma l-diversi raġunijiet jispiċċaw jieħdu separazzjoni, infirdi, divorzjaw, issa għalkemm dawn huma affarijiet differenti, imma jgħidulek iħossu li t-tagħlim ta' Ġesu li tibqa' fidila l-ħajtek għall-istess persuna, iħossu ħiebes għaliex ikunu għaddew minn żmien ħiebes, għaddew minn momenti ta' tbatija. Allura se nagħmlu quddiem dik ċirkustanzi żistijej narmu l-verità
U ngħidu le, iż-żwieġ m'għandux ikun għal dejjem, iż-żwieġ ikun sakemm aħna naqblu li għandu jkun, meta niddeċidu li ma jkomplix iż-żwieġ ma jkomplix. Ejja ngħidu li naqblu fuqha, kif il-fatt naqblu fuqha meta għamilna l-liġi tad-divorzju. Anqas minn qabel magħha. Imma fil-verità dak li l-bniedem irid fil-qalb tiegħu. Fil-verità ħanek iridu fiq ta' qalbna. Inti jekk tajt kelmtek mhux għax tittati għal dejjem u mhux jekk tixtieq li persuna. X'qed ngħid jiena maħbubin tiegħi, qed ngħid waqt li nifhem iċ-ċerta dbatijiet li hawn. Per noqogħdu attenti li l-verità ma nagħmluhiex vittma wkoll ta' dbatija tagħna. Issa irridu naraw kif se ngħixu daw il-mumenti jibsa ta' forsi l-qudiem ikollna anke programmi dedikati tal-hekk. Imma għalissa nixtieqkom tirriflettu din għaliex ngħaddu minn żmien ibes. Jiġifieri il-verità nawġuha, indawruha, nakkomodaw għalina, issa naf li hija ibsa maħbubin tiegħi u min nikkundanna min niġġudika l-ħadd min jaf li tafu kif nitkellem. Imma nixtieqkom tirriflettu għax Ġesu jallimna affarijiet li llum għandna problema fuqhom. Dan l-istess bħal tal-abort pereżempju, il-kelma Alla turina li l-ħajja hija qaddisa tibda mill-bidu eżisti. Issa, meta xi ħadd jgħidlek imma jien naf li ħajkolli tarbija li ħatmut, jiena naf li din il-pregnancy ma rittix u ħatħassar li karriera, ħatħassar li l-futur tiegħi. Jiena għax m'għandux ikolli dritt fuq ġismi u dil-massa ta' ċelloli għax nibżgħu ngħidu li hija tarbija ħajja, dil-massa ta' ċelloli jiena nista' naqbad u noqtolhom inneħħihom, issa ma qed jiġri xejn fl-ewwel 24 siegħa jew wara ftit l-ewwel sigħat. Ġifieri kun hemm daw ir-raġunijiet u jekk jiena kont irrejpjata ma nafxiex. Ġifieri konna daw ir-raġunijiet ta' taqsim il-qalb, ibsa. Imma ġifieri id-dbatija, għax dan mhumiex id-dbatija, dan mhumiex qed ngħid kapriċċina. Imma ġifieri id-dbatija ħatwassalna biex aħna nawġu l-verità. Issa naf li dawn isalbu l-xulxin naf li mhix faċli u forsi meta ma tkunx fihom bħali iktar faċli li titkellem. Ġifieri qed ikun ħafna onest magħkom. Però nixtieqkom tirriflettu għax ma naħsibx li qed nitkellem ma' nies li mhumx kapaċi jirriflettu. Naħseb li intom kapaċi tirriflettu, mhux jien biss jew l-Knisja biss kapaċi tirrifletti. Naħseb anke intom kapaċi tirriflettu u jiena nixtieqkom tirriflettu fuq din il-ħaġa. Id-dbatija għandha tbidlilna l-verità fil-ħajja. Aħsbu ftit fuqha ta' nies intelligenti. Il-momenti ibsa għandhom ibidlulek il-verità eżisti. Naħseb jekk tirriflettu ftit fuq din jista' jkollna ftit mument ta' dialogu iktar profond anke mal-Mulej Ġesu għaliex Ġesu eżisti. Xi drabi miegħu hija l-problema minn fejn nibdew. Xi drabi din hija l-problema tal-Knisja ukoll. Meta aħna nibdew dejjem mill-verità li rridu nxandru l-verità u ma nibdewx mill-imħabba, ħafna drabi dik il-verità in-nies tweġġaħħom f'sens li jħossuhom ikkundannati. Issa Ġesu il-verità ġie għalinna, Ġesu qatt ma biddel il-verità fl-ebda mument, qatt ma ġie jibdel it-tagħlim tiegħu, qatt ma ġie jgħidilna li dak li abjad sar iswed li iswed sar abjad, qatt ma ħadd triq tan-nofs Ġesu. Ġesu dejjem kien radikali f'dak li qal u għallem, anke meta kien jiebes, anke meta n-nies ridu jitilquh. Ma beddilx it-tagħlim tiegħu, imma Ġesu ħafna drabi ma bedilx mill-verità, Ġesu beda mill-imħabba. Għaliex? Għaliex meta l-bniedem tħobbu u meta l-bniedem jaf li qed tħobbu u meta l-bniedem esperjenza l-imħabba tiegħek li qed tgħidlu jaf li verament huwa l-ġid, verament għax temmen fih, mhux għax tiġi taqgħu tqum minnu, mhux għax inti tiddefendi l-idejat tiegħek, għax dan jista' jkun il-gwaj anke tal-Knisja. Il-Knisja tista' taqa' fl-iżball li l-verità li tagħna Ġesu fuq ħafna affarijiet ġifieri illum semmejt il-kwistjoni tal-żwieġ li jibqa' dejjem l-ixju tal-abort, imma għandna ħafna oħrajn. Għandna l-ixju tal-eutanasja, għandna l-ixju tas-serq, għandna l-ixju tal-ħarsien tal-ambjent, hemm ħafna affarijiet li nistgħu nitkellmu dwarhom, ma qed nitkellem mod ġenerali. Anke Knisja tista' tirriska li dawn nagħmluhom ideoloġija. Ġifieri naqblu dan it-tagħlim, nagħmluh ideoloġija tagħna u aħna rridu niddefendu dan it-tagħlim din il-verità et all-costs. Meta il-verità li Ġesu rina hija f'kuntest ta' mixja ta' salvazzjoni. Il-verità li huwa Ġesu nnifsu l-ewwel ħaġa illi f'relazzjoni mal-bniedem li l-bniedem jista' jilqa' dak li Ġesu ġiurina jekk aħna nippruvaw ħanuża kelma goffa inbellaw il-verità tal-Vanġelu lin-nies.
Mingħajr ma nagħmlu mixja ta' mħabba, mingħajr ma n-nies qed jesperjenzaw il-Ġesu. Frankament, naħseb ma nagħmlu xejn minn dan, għax huwa sforz għal xejn. U tu, mhux il-mod kif għamilha Ġesu. Ġesu daħal f'relazzjoni mal-bniedem. Ħantikom eżempju wieħed. Id-dixxipli ta' Emmaus. Tiftakar għaton il-ġrajjan, id-dixxipli ta' Emmaus, meta xi darba minna xi programm fuq għana. Program kienu sejrin lura lejn Emmaus. Ekku, daw kienu mixjin għaddejjin mill-kriżi tagħhom, bażikament dak li ma baqgħux jemmnu dak li kienu jemmnu, għax għaddew minn żmien ibes li għal-mewt ta' Ġesu. Ġesu ma sabonx fejn li int proset għalik ma dik semmen f'dak, imbasta kont tiġi laqat, imbasta kont tkun fil-folol tiegħi, imbasta kont tiġi meta kont infejjaq in-nies, issa ma dik x'temmen. Ġesu għamel hekk. Mhux hekk. Għamilx hekk. Omli. Ħafna. Ġesu daħal fil-mixja tagħhom, tkellem magħhom, daħal fid-diżappunt li kellhom, u mid-disappunt li kellhom beda jfissrilhom bil-mod il-kelma, sakemm baqa' jitbiet magħhom, sakemm kien hemm bżonn. U hawnhekk eżisti Ġesu li għallem aħna jekk mhux se niħtlu miegħu fih b'dan l-ispirtu, jekk mhux se nħallu lilu jidħol jakkumpanjana fil-mixja tagħna, allura se nisbaljaw. Ejju noqogħdu attenti anke l-ġenituri meta qed trabbu lil uliedkom, anke l-katekisti l-tfal, il-mużew, id-dottrina, anke aħna saċerdoti fl-omeliji tagħna, anke l-isfijiet meta qegħdin imexxu l-poplu talla u anke l-Papa meta qed imexxi l-Knisja. Aħna ma nistgħux it-tagħlim ta' Ġesu mhux kwistjoni take it or leave it. Danu mela aħna Knisja xi klabb, jew taċċetta r-regoli tagħha jew le, mhijiex hekk eżistijieta. Il-bniedem qiegħed f'mixja, il-bniedem jgħaddi mill-ups and downs tiegħu, il-bniedem jgħaddi mill-momenti mhux biss bojot u suwed imma momenti griżi, il-bniedem jgħaddi mill-kriżijiet, u f'dak il-mument x'nagħmlu aħna? Ngħidu l-isma jew taċċetta di jew titlaq lem. Mhux ovvja li le. Mela Ġesu mexa hekk. Ġesu tafu ma' min mexa hekk. Ġesu mexa hekk ta' mal-ipokriti. Biss mal-Fariżej. Ġesu mexa hekk, va, mal-ipokrizija reliġjuża. Mal-midneb, ma' min qed jistragilja, ma' min qed jiġġielet, ma' min qed isiba diffiċli biex jifhem it-tagħlim ta' Ġesu, ma' min jixtieq jgħix kif irid Ġesu imma ċ-ċirkostanzi ta' ħajtu ġabuh b'tali mod li qed isiba diffiċli biex jinqala minn ma nafxiex. Il-mur hemmhekk b'akkumpanjament b'ħafna imħabba, b'ħafna tenerezza, b'ħafna paċenzja, żgur mhux b'kompromessi. Li inti takkumpanja persuna l-lum tal-lima lej, mbagħad il-B, mbagħad is-C, mbagħad tal-lima tikteb billi qed tallima lej u mhux qed tallima lej biss f'daqqa, mhux qed tagħmel kompromessi mal-B u s-C. S'issa wasalt sa lej, jekk wasalt sa lej nifu fuq lej. Meta tiflaħ il-B nieħdok għall-B, meta tiflaħ is-C nieħdok is-C, u mbagħad tibda tikteb lej B-C. Sempliċi, sens komun qegħdin ngħidu. Dan is-sens komun ma nafux nużaw fil-Knisja. Tas-sens komun ma nistgħux nużawh ma' min għadu qed jibda. Tas-sens komun ma nistgħux nużawh ma' min fil-ħajja tiegħu sab ruħu f'sitwazzjonijiet diffiċli fil-mixja tiegħu. Aħna xi drabi llum qegħdin mill-ġdid li għandna bżonn lil poplu Alla u lin-nies nagħlmuhom anke aħna fil-Knisja taħt aħna nies ukoll. A, B, C. Ma nistgħux naqbdu l-Vanġelu sħiħa. Bum, ħodu kif inhu. Jew kellha tlaqlem mittix nisrani. Esisti, illum qegħdin f'ċirkustanza, naħseb nafx qed ngħid, jiena grazzi tal-Alla murejta ningrazzja ta' ħafna nies. Illi dak li kien ovvju mit-tagħlim ta' Ġesu għallum il-ġurnata, mit-tagħlim tal-Knisja, mu għadu ovvju xejn, xejn. Sew xejn tal-baħażin, qed ngħid il-fatti kif huma. Allura għandna bżonn nerġgħu ndum il-bidu, bla, be, ċe, anke diversi nies jaħsbu li jafu x'qal Ġesu fil-Vanġelu, fil-verità ma jafux. Għaliex ġie mawweġ minħabba diversi issues u fil-Knisja u fil-medja. Insomma, dak li rrid ngħidu li Ġesu li ġie għallimna għadu rilevanti llum. Però importanti li t-tagħlim tiegħu nifhmuh bħala proċess ta' salvazzjoni, proċess kif nilqawh, proċess kif nirċevuh, proċess kif ngħadduh fid-dialogu f'mixja mal-poplu Alla pass pass f'kuntest ta' ħafna mħabba u ta' ħafna mħniena imma mhux ta' kompromessi. Fil-fatt interessantissimu Fader u min jaf kemm hemm aktar x'Ġesu rrid jallimna. Spjega interessanti waqt li Ġesu kien qed jallimhom Fader u semmilhom id-dbatijiet. L-apposti min-naħa l-oħra bdew
jitkellmu bejnietom minnu l-akbar fosthom. Mhux kontradizzjoni din. Kontradizzjoni u nwiġbu għalija wara r-reklami. Iva. Mela nħallukom mal ftit reklami, nkunu magħkom mingħajr ftit tal-ħin ieħor. Grazzi ħafna. Every night and every day.